Matul dawn il-jiem nisimgħu ħafna appelli biex min se jixrob ma jsuqx, iżda dan l-appell għandu jkun is-sena kollha. Hekk sostna Anthony Pisani mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Pisani spjega kif din is-sena id-Dipartiment issejjaħ fuq 70 aċċident ta' traffiku. Biex tissejjaħ il-Protezzjoni Ċivili s-sinjal ikun li hemm xi ħaġa serja, x'aktarx xi ħadd maqbud vettura. Iżda xi wassal għal dawn l-aċċidenti? Waħda mir-raġunijiet jew għax ikunu għamu tard u ovvjament imbagħad ikun iridu jlaħqu mal-ħin. Jista' jkun inċident li jkun hemm xi ħaġa mekkanika ħażina fil-karozza allura tikkawża inċident. Jista' jkun ukoll kawża ta' xorb, speċjalment f'weekends. Uħud mill-inċidenti jibqgħu immarkati f'moħħ il-persuni li jkunu ħadmu fuqhom. Dis-sena pereżempju kellna trakk li kien inqeleb. Inċidenti ieħor li kien ġara żejtun fejn kien hemm anke tfal involuti fil-ġismu. Illum dis-sena kellna inċidenti ieħor is-Siġġiewi, alright, fejn kien hemm persuna li nqabdet fil-karozza u kienet il-karozza kienet diffiċli biex stajna naħdmu. Anthony saħaq fuq l-importanza li min jirrapporta li seħħ inċident iżomm kalm u jagħti kemm jista' jkun dettalji ta' x'qed jara fuq il-post tal-inċident. Aħna l-ewwel ma nagħmlu dak li ngħidulu scene assessment, ġifieri tasal fuq il-post, tara x'inhu l-inċident, alright, as a whole, u inti mbagħad tibda taħdem minn hemmhekk. U x'teħtieġ il-Protezzjoni Ċivili meta tmur fuq post ta' inċident ta' traffiku? Pereżempju qed tara il-mutur li juża biex jaħaddem il-hydraulic rescue equipment. Alright? Hawnhekk għandna l-imqass illi da jintuża biex jaqta' partijiet minn ġal karozza u dan huwa l-spreader illi jiftaħ, alright, aħna biex nagħmlu entry fil-karozza inkun irridu peress li ħafna drabi il-biba tiddeforma ruha allura ma tkunx tista' tinfetaħ kif normalment tinfetaħ u tiġi tissakkar, alright, illum hawn karozzi li ma li jimxu ftit ukoll letteralment jissakru waħedhom. Allura inti tkun trid tuża dil-għodda. Fuq kollox Anthony Pisani kellu dan l-appell xi jwassal għan-nies li jinsertaw fuq il-post tal-inċident. U għalhekk huwa importanti wkoll irridu nagħlmu lin-nies illi meta jaraw inċident ta' dan it-tip, sakemm il-karozza ma tkunx qiegħda taqbad, m'għandhomx għalfejn joħorġu l-persuna minn ġol karozza sakemm ovvjament ma jkunx irid joħroġ il-persuna